Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest ta' Schembri Schembri u Robert Zammit. Dan ifisser li l-ex Chief of Staff ta' Kastilja se jinżamm arrestat f'Kordin. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ma laqitx ukoll it-talba l-ħelsin mill-arrest ta' Karċini, Brian Tonna, Manuel Castagna u Katrin Bondin Carter. Viżibilment anzjuż Schembri der jinħareġ mill-ġdid mill-awla ta' sigurtà stretta. U qed ikun akkużat fost oħrajn b'korruzzjoni, ħasil tal-flus li assoċja ruħu ma' nies f'Malta u barra l-pajjiż bina li jkommetti reat li ħoloq dokumenti folot u li ta' xhieda falsa. Intant fl-istess deċiżjoni l-qorti ordnat li Mr. Schembri Alfio Schembri jingħata l-ħelsin mill-arrest fuq depositu ta' 20,000 euro u garanzija personali ta' 50,000 euro. Apparti dan huwa jrid iħalli il-passaport, il-karta tal-identità u liċenzja ta' sewqan il-qorti u jiffirma fl-asta tal-Pulizija ta' Bormla kuljum. L-Avukat Edward Gatt minnaħa tiegħu talab li fis-seduta li jmiss il-prosekuzzjoni tressaq lil dawk ix-xhieda li ġenwinament tqis li huma sensittivi. Is-seduta kienet għall-ġurnata għat-tnejn 5 ta' April fit-8:09 filgħodu. Aktar tard matul il-jum quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek komplew ukoll il-proċeduri fil-konfront ta' Brian Tonna u Karċini ta' NXBT, Katrin Bondin Carter u Manuel Castagna. Fost l-akkużi qed jaffaċċjaw hemm dawk ta' korruzzjoni, ħasil ta' flus u frodi. Waqt is-seduta kien ippreżentat rapport illi investiga kontijiet illi kellhom NXBT u NXBT Advisory Services. Kienu ppreżentati wkoll tranzizzjonijiet illi jinvolvu ċittadini barranin, avukati, notara kif ukoll każ ta' 7,000 euro illi kien jinvolvi f'rodist magħruf li iżda ma semmiex minnu. Is-seduta mistennija tkompli nhar it-tlieta li ġej.